Fl-aħħar sigħat 143 persuna oħra fiequ mill-COVID-19 u feġġew 193 każ minn fost 3602 testijiet. Dan ifisser li 94.6% tat-testijiet li saru ġew negattivi u 5.4% ġew pożittivi. Sissa fiċ-ċentri tat-testjar f'pajjiżna saru b'kollox 560,786 test. Dan qalet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, fl-aħħar aġġornament mediku tagħha dwar is-sitwazzjoni tal-imxija. Il-Professur Gauci spjegat ukoll li hemm 16 pazjent pożittiv għall-virus li qed jieħu l-kura fit-Taqsima tal-Kura intensiva, 7 fit-Taqsima tal-Mard infettiv, 35 persuna fl-Isptar Mater Dei, 62 persuna fl-Isptar tas-Samaritan it-Tajjeb, 19 persuna fl-Isptar St. Thomas, 9 persuni fl-Isptar Boffa u 2 pazjenti jingħataw il-kura fl-Isptar Monte Karmeli. 8 persuni oħra jingħataw il-kura għal COVID-19 f'Għawdex. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, il-Professur Gauci qalet ukoll li s'issa f'Malta m'hemm l-ebda każ marbut mal-varjant tal-Brażil li feċċ ukoll fir-Renju Unit. Mitluba tikkummenta dwar gruppi ta' anzjani jistennew barra l-bereġ tas-saħħa biex jieħdu t-tilqima, il-Professur Gauci appellat lil kull min se jirċievi l-invita t-tilqima jikkonferma u jżomm mal-ħin indikat. Niftakru li għadna fi żmien il-COVID, allura rridu nevitaw li nkunu qegħdin f'postijiet qrib ta' xulxin. Il-kjuwiet jinqalgħu meta persuni ma jżommux il-ħin tal-appuntament tiegħu. Narġa' nappella biex ejja nżommu l-ħin li tajniekom għaliex dak huwa l-ħin propju tiegħek li aħna propju qegħdin intukom.